Kollox beda mill-mument li fih Daniel Attard fuq Net Television tefa' dubji fuq l-eżistenza tal-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Ismani, għod attenċi tejt għax taqaċċaj. Għandi rispett kbir lejk. Għandi rispett titara manifest. Dan ilu jitqassam fid-djar xi klettijiem. Ġifiek ma rajtux għandek problem. Dr. Nelija. U jidher ċar illi il-Labor ma kienx kuntent illi l-kandidat tiegħu waqaf fil-muta tant illi spiċċa sejjaħ lill-midja biex jipprova jtaffi xi ftit mill-ħsara illi saret. Fil-fatt fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista tant ħaduha ħażin li organizzaw press conference ta' malajr indirizzata mill-President tal-Labor Ramon Attard u l-kandidat Alex Agius-Saliba. Daniel Attard mader imkien. F'din il-konferenza tal-aħbarijiet Ramon Attard attakkat il-Partit Nazzjonalista sempliċiment għaliex kixef il-kampanja ta' fake news illi kienet ixerret il-Labor dwar dan il-programm elettorali. Apparti minn hekk kritikat il-programm elettorali għaliex fil-faċċata tiegħu hemm biss ir-ritratt tal-kandidati tal-kampanja għall-MPs. Laqas bissem ritratt ta' Bernard Gregg, tistgħu timmaġinaw? Bil-Labor jikkritika wkoll il-fatt illi il-proposti fil-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista saru bil-Malti u bl-Ingliż, meta hu għamel eżattament l-istess.